11,500 telefonata għall-assistenza daħlet fuq il-helpline 138 fi kważi 4 xhur minn dun ħoloq. Ħabbar dan il-Ministru responsabbli mir-riforma fis-settur tal-kostruzzjoni Jonathan Attard waqt il-laqgħa ġenerali annwali tal-Malta Chamber for Construction Management. Il-Ministru Attard kellem ukoll dwar ir-riformi li saru fis-settur tal-kostruzzjoni sabiex jolew l-istandards. Semma fost l-oħrajn l-introduzzjoni ta' direttorat li jpromuovi s-sigurtà kif ukoll ir-riċerka kontinwa. Din għal-Kamra hija stakeholder ewlieni fis-settur tal-kostruzzjoni, settur li għaddej minn proċess riformattiv, mhux biss mill-aspett ta' leġiżlazzjonijiet u regolamentazzjonijiet imma anke servizzi li l-Gvern qiegħed jirnexxielu jimplementa, inkluż is-servizz tal-helpline 138 li ċertament tagħmel id-differenza għaliex huwa llum punt ta' referenza mhux biss għall-informazzjoni ma fuq kollox biex in-nies jirrapurtaw sitwazzjonijiet li għandhom jinġibu l-attenzjoni tal-awtoritajiet. Dr. Attard tkellem dwar kif mill-pubblikazzjoni tal-inkjesta Sofija saru diversi riformi rakkomandazzjonijiet li saru. Żied jgħid kif saħansitra żdiedet l-allokazzjoni tal-Awtorità għall-Binju u l-Kostruzzjoni li wettqet ukoll eluf ta' spezzjonijiet. Elenka wkoll liċenzjar tal-kuntratturi u l-bennija bilan li jirregola s-settur b'mod aħjar. U tkellem ukoll dwar żewġ skemi li se jiġu mnedija sabiex isir pass ieħor il-qudiem għall-effiċjenza fl-enerġija.